F'Malta saret l-ewwel konferenza multidisciplinarja tat-tip tagħha dwar il-problema tal-kontinenza li kontra il-perċenzjoni in ġenerali ma taffettwax biss lill-anzjani. Għal din il-konferenza li saret mod konġunt mid-Dipartiment għall-Anzjanità Attiva Residenza San Vincenz de Paul l-Awtorità Maltija għall-Mediċini kien hemm preżenti bosta esperti lokali u anke internazzjonali. Għal daqstant diversi professjonisti lokali fl-oqsma tal-ġeriatrija, kirurġija, ġinekoloġija, infermerija u fizjoterapija qed jiltaqgħu ma' esperti mir-Renju Unit biex tiġi diskussa din it-tema importanti biex jinstabu soluzzjonijiet xierqa u moderni favur kura holistika. Indirizza din il-konferenza il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela. Aħna iddeċidejna li dan huwa sintomu li jaffettwa ħafna l-kwalità tal-ħajja. U allura konsonanti mal-viżjoni tal-Gvern li jintejbu l-kwalità tal-ħajja, iddeċidejna li nattakkaw din il-problema ħanibdew b'din il-konferenza fejn għandna mistednin minn barra esperti fis-suġġett. Ovvjament dawn il-konferenzi ma jsirux għal xejn minnhom joħroġ ħafna ġid, ideat li jkomplu jsaħħu l-viżjoni tagħna biex intejbu dejjem il-kwalità tal-ħajja. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Professur John Camilleri Brennan, kirurgu Malti li jmexxi taqsima speċjalizzata fl-Iskozja u li din is-sena ġie konfermat bħala Viċi President tar-Royal College of Physicians and Surgeons of Glasgow.